jgħidu li l-ajta nofs il-bejh, iżda t-tnejn fil-ħodu l-ajta tal-bejja tal-monti tal-mosta ma tantx instemgħet għaliex ħafna kienu dawk li baqgħu ġewwa minħabba t-temp kiesaħ. Madankollu il-Mexxej Laburista Joseph Muscat xorta waħda żar il-monti u tkellem mal-bejja dwar in-negozju tagħhom. Uħud tkellmu dwar l-ispejjeż li għandhom fil-waqt li oħrajn il-mentaw li n-negozju tagħhom huwa kemm xejn batut. Wa News tkellem ma' n-nies li t-tnejn fil-ħodu kienu l-monti tal-mosta. Bażurin ħin. Bil-kontra speċjalment kollu xu. Awara kulħadd ma wħad nies. Nhar it-tnejn ma kienx ċita xorta ma kienx hawn nies. Xie tridu, ma xie tridu mila, unis. L-għolli tal-ħajja ġifiri Tremenda, il-pensjoni ma traħqinni xie sa kellina għafni xogħli. Taħseb dwar roħs fil-konti tal-dawl l-għol. Jien bħal s-sajdin għaxan nikam għalla s-sajdiko. Dwar forsi ċaru, jorsu. Dwar għolli tal-ħajja jien nafa tibqa li ktar flus fil-but, inqas. Għazi. Oh, li għafna Kellum zon jisidna naħra u l-pensionanti. Kullu zoni ju. Fit mux ħallas. Dikħen, dikħen, kullu zbluni. Tabzat u u taqbat il-portmoni. Taf xieġifiri għax vojt. Isom mux zerrija, xie zerrija forse t-sibtar. Tiġbor naqra, ilma. Pensjoni biex s-servi, nej? Mala. Da daqqa nuqod bla gizze, daqqa nuqod bla ilma. Mala.